Meta kienu qed jieħdu sehem fil-Breakfast News fuq One, John Bencini u Frederick Testa kritikaw lill Partit Nazzjonalista għaliex qed jinfex f'attakki li ma jwasslu għal imkien. Irreaġixxew għall-aħħar billboard b'wiċċ Lorenz Gonzi u Joseph Muscat miżbuha bil-blu bl-aħmar u qalu kemm il-Partit Nazzjonalista maċ fadallu argumenti. L-ex trade unionista li għax tkellem favur il-Partit Laburista spiċċa attakkat mill-Partit Nazzjonalista għalli dan il-billboard ma jagħmel sens. Li tara dak it-tip ta' board. Ġifieri dina mhux qasma fil-pajjiż iġib ġifieri daw. Bħala edukatur business ħadt esperjenza fl-edukazzjoni, John Bencini qal li dan il-billboard jinkweta ħanke għal ħsara li jista' jagħmel lit-tfal. Dak huwa eżempju ħażin lit-tfal għax tfal li jarawha jibda jsaqsu l-mama dik għaliex għandhom biċċhom misbuħ aħmar u blu. Ġifieri anki hemm mill-lat edukattiv ukoll ma jagħmilx sens u min qed jagħmlu dak qed jispara l saqajh. Bencini kienet jitkellem fi Breakfast News l-għada li l-Partit Nazzjonalista infexxi attakka lil Kevin Drake talli dan l-aħħar tkellem favur il-Partit Laburista. Fi programm fuq Net Television esponenti tal-Partit Nazzjonalista akkużaw lil Kevin Drake b'aġenda moħbija. Iżda fi kliem Kevin Drake dawn l-attakki lilu ma jinkwetawx. Jien għamil reazzjonijiet li nara ta' dak li qed nagħmel it-tajjeb bil-bosta jgħaddi negattiv. Saventi ġifieri. It's all good. Kevin, John Bencini qal li l-mod ta' kif qed iġibu ruhom diversi esponenti fid-Dar Ċentrali huwa xhieda li l-Partit Nazzjonalista spiċċa mingħajr argumenti. Li inti tasal biex tuża dak il-lingwaġġ versu kwalunkwe persuna fil-ħajja min hi tajjeb li tuża dak it-tip ta' diskors bħalma smajt il-bieraħ. Tispiċċa billi tajt li these people have no more arguments now. They've given up completely. Frederick Testa u John Bencini l-tnejn qalu li ser jappoġġjaw lil Partit Laburista saħħu li bħalhom hawn ħafna nies li qed iħossu l-ħtieġa ta' politika pożittiva fl-interess tal-pajjiż. Jiena kif dejjem għadt l-aħħar elezzjoni votajt nazzjonalisti u għax kont nemmen f'ċertu filosofija li kellhom u f'daqqa waħda bdejt nara li di m'għadix il-filosofija li kellhom u bdiet tinbidel. Testa qal li bil-ħatra ta' Joseph Muscat kien faċli għalih li jidħol fil-moviment illi ssawwar madwar il-Partit Laburista. Meta inħoloq Joseph Muscat u l-moviment tiegħu kien faċli għalija nidħol fiha.